Raġel ta' 41 sena miż-Żejtun iddaħħal l-isptar għall-kura wara li ntlaqat minn vettura. Il-kelb li kien qed jakkumpanja lir-raġel sfortunatament miet fil-post. L-inċident seħħ ħabta ta' 2:15 fit-triq Villa Bate f'Ħażabbar. Il-Pulizija tad-Distret marret minnu fih fil-post u sabet li s-sewwieq involut fil-każ telaq minn fuq il-post. Ir-raġel ittieħed l-isptar Mater Dei permezz ta' ambulanza sabiex jingħata l-kura meħtieġa fejn instab illi kellu ġrieħi gravi. Fil-post issejħet ukoll l-ambulanza tal-annimali iżda sfortunatament il-kelb miet fuq il-post. Il-Pulizija tappella biex kull min għandu xi tip ta' informazzjoni li tista' tgħin fl-investigazzjoni b'rabta ma' dan il-każ huwa mitlub jaddija billi jirrikorri fl-eqreb qassa jew anke b'mod konfidenzjali billi jċempel fuq in-numru 119 jew 2122 4001. Bil-każ kienet infurmata l-Maġistrat tal-Assa Gabriella Vella li qed tmexxi inkjesta bl-għajnuna tal-esperti.